Minkejja li l-Prim Ministru Robert Abela għadu sal-lum jilab bid-diskorsu jostor il-verità dwar l-emenda li jrid imexxi l-qudiem għat-terminazzjoni ta' tqala, anke skont l-eks Ministru Laburista Evarist Bartolo, il-Labor irid idaħħal l-abort fil-pajjiż. Dan hekk kif solitu jagħmel l-eks Ministru tal-Edukazzjoni u tal-Affarijiet Barranin tkellem fuq il-midja soċjali biex jistaqsi jekk bil-mod kif qed tiġi trattata din il-kwistjoni tal-abort u x'qed jixxaqqaq il-blok tal-Partit Laburista. Dan fil-waqt li Bartolo ma jeskludix li jekk mhux se jkun qiegħed jinstab qbil dwar l-emenda mresqa mill-Gvern tal-Labor jista' jkun illi l-Partit Laburista ikompli inaqqas l-appoġġ. Għal darb'oħra huwa rrefera għal din il-kwistjoni bħala dik tal-abort u sostna li jista' jkun li tibda tirrifletti fl-appoġġ popolari bħal kwistjoni tad-divorzju. Bosta kienu dawk illi kummentaw fejn saħqu illi il-Partit tal-Labor sar dak tal-opportunisti oħrajn saħqu illi il-laburisti mal-partit preżenti mhux qed jiġu kalkulati. Dan fil-waqt illi persuni oħrajn sostnew illi l-Partit Laburista ilu jixxaqqaq bil-pappa tmur għal tal-klikka u żgħir imdejjaq bil-paroli biss. Fl-aħħar xhur u ġimgħat diversi persuni anke qrib il-Partit Laburista kienu voċiferi kontra l-emenda li jrid idaħħal Robert Abela. Fosthom l-eks Ministru President Emeritu Marie-Louise Qualeiro Preca kif ukoll l-eks deputat mexxej Laburista Joe Brincat. Matul il-jiem illi għaddew il-Ministru Chris Fern ħabbar illi kienu se jsiru xi tibdiliet fl-emenda li ma tibdiliet sissa għadhom mhux magħrufa. L-emenda għadha fi stadju ta' kumitat u mhux magħruf meta dan se jkun qed jitlaqqa.